Jumejn biss wara li d-deputat Jason Azzopardi ipprova jżeffen fin-nofs lis-servizzi tas-sigurtà fi tweet li kiteb, irtira kliemu u faħħar lill-pulizija għax-xogħol li jagħmlu. Kien fid-9 ta' Diċembru li għadda meta fuq Twitter Azzopardi kiteb li kien għadu kif ġie segwit minn żewġ karozzi tas-servizzi tas-sigurtà. Fost l-ewwel persuni li kummentaw kienet Rosette Take fejn kienet pronta u minkejja li ma kellha l-ebda provi dwar dak li nkiteb, akkużat lill gvern b'impunità u b'intimidazzjoni fil-konfront ta' membru parlamentari. Dakinhar fi stqarrija, il-gvern qal li jinsab informat li s-servizzi tas-sigurtà ta' Malta għamlu kuntatt mad-deputat tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi u nfurmawh li ħadd mis-servizzi ta' sigurtà ma kien qiegħed isegwih. Il-gvern wera wkoll id-dispjaċir tiegħu għal miżinformazzjoni tad-deputat nazzjonalista. Ftit tal-ħin wara, Azzopardi konferma li rċieva telefonata mingħand il-kap tas-servizzi tas-sigurtà fejn spjegalu li minn dak li kiteb ma kien hemm xejn u bat li l-Azzopardi jagħmel rapport l-assa. It-tnejn wara nofsinhar id-deputat nazzjonalista qal li wara r-rapport li jagħmel fl-assa tal-Pulizija, il-Pulizija sejħet għal persuna konċernata u tawh spjegazzjoni sodisfaċenti.